Tilfet ħajjita t-tifla ta' 12 sena minn Bormla li kienet involuta f'inċident ta' traffiku li fih 4 persuni oħra wkoll sofrew xi ġrieħi. L-inċident seħ l-4 fil-għaxija għal ħabta ta' 9:15 fi triq it-tletti bliet f'Bormla fejn żewġ vetturi Toyota misjuqa minn raġel ta' 46 sena u Isuzu misjuqa minn żagħżugħ ta' 20 sena. It-tnejn residenti l-Isla kellhom impatt frontali. Fl-Isuzu flimkien ma' żagħżugħ ta' 20 sena kien hemm 3 passiġġiera. It-tifla ta' 12 sena, tfajla ta' 17 sena wkoll minn Bormla u żagħżugħ ta' 17 sena mill-Isla. Membri tal-Protezzjoni Ċivili taw l-assistenza tagħhom biex il-persuni involuti nħarġu mill-vettura. Fuq il-post seħħu wkoll tim mediku u ambulanzi li ħadu lill-vittmi l-isptar Mater Dei fejn ix-xufier ta' 20 sena u t-tifla ġew iċċertifikati li sofrew minn ġrieħi gravi, filwaqt il-persuni l-oħra sofrew ġrieħi ħfief. It-tifla qattat il-lejl fit-taqsima tal-kura intensiva iżda kmien il-ħamis filgħodu tilfet il-battalja mal-mewt. Fuq Facebook spikkaw il-messaġġi taqsim il-qalb li tħallew fuq il-profil ta' żagħżugħa Għalaxja. Lanqas nista' nemmen għalfejn kellu jsejjaħlek daqshekk malajr il-mulej. Kont tifla sabiħa u b'qalb tad-deb ċajtira u dejjem bitbissima fuq wiċċek. Kont tifla tal-ġenn u karattru tal-blieħ meta kellek bżonn dejjem sibtek. Kemm konna nitqu nagħmlu praspar. Missju ħafna. Imma naf li issa da post aħjar u ħsibna minn hemm fuq kuraġġ lill-familja kollha tiegħek. Il-memorji tal-Għajxja ser jibqgħu ħajjin, speċjalment f'dawk l-aktar qrib tagħha li se jkollhom jgħixu din il-ħolma kera.